Din l-elezzjoni waslet messaġġ ta' għaqda, messaġġ li dan il-partit għandu jkompli jissaħħaħ. Jien se nkun qiegħed insarraf din il-fiduċja f'deċiżjonijiet. Illum intom għażiltu li tkomplu it-triq il-qudiem flimkien. Għażiltu it-triq kuraġġuża tad-deċiżjonijiet għaqlin. Deċiżjonijiet li ser jittrasformaw lil dan il-partit u l-ħidma tagħna il-kol flimkien. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali ftit wara li ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni li matula huwa kien ikkonfermat kap tal-partit. Huwa qal il-ħidma se tkompli minn għada stess, ħidma li se twassal għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli Lokali li se jsiru sentejn oħra. Ħidma li se twassal ukoll biex il-finanzi tal-partit jerġgħu jkunu fis-sod. Il-ħidma li ser inwettqu flimkien u d-deċiżjonijiet li ser nieħdu sejrin iweldu partit aktar organizzat, partit aktar b'saħħtu u partit aktar effiċjenti. Bernard Grech qal li kulħadd irid jiġbed l-istess ħabel sabiex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Ser nitlob li jsir inventarju aġġornat tal-assi tal-partit biex dan il-proċess ikun jista' jinbeda u jkollna stampa ċara tal-valur tal-assi tal-partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din l-elezzjoni ikkonfermat kemm huwa urġenti il-bżonn li jkun hemm riorganizzazzjoni u dixxilpina tal-istrutturi kollha tal-partit u ta' kull membru ta' dan il-partit. Ir-riorganizzazzjoni tal-partit trid tħares lejn is-saffi kollha. Huwa qal li se jaħdem sabiex tkompli tissaħħaħ l-għażat filwaqt li se jara li dawk l-oqsma li jeħtieġ li jkun hemm aġġornament fihom dan isir b'mod immedjat. Bernard Grech qal li l-kuntatt man-nies se jibqa' priorità fil-ħidma tiegħu fejn se jkun qed iżur kull lokalità madwar Malta u Għawdex. Jekk ma tiġux intom għandna, niġi għandkom jien. Se nkunu qed nisimgħu u se nkunu qed nagħtu każ dak illi tgħidulna. Huwa qal li Malta għandha bżonn Partit Nazzjonalista b'saħħtu u modern fejn kulħadd irid jagħti l-kontribut tiegħu biex dan iseħħ. Ma millum il-qoddim, il-kol flimkien nistaw niddisinjaw u nweldu partit aħjar bl-enerġija, il-passjoni u d-determinazzjoni u l-ħiliet tagħna il-kol. Ekk għandu jkun il-Partit Nazzjonalista, ekk jixraq lilkom il-kol, ekk għandna dmir lejn il-Maltin u l-Awċin kollha. Ekk huwa meħtieġ għal Malta u Għawdex tagħna. Intant f'din il-votazzjoni li ntemmet is-sibt kien hemm kollox 1390 vot validu. Minn dawn 1124 ivvutaw iva favur Bernard Grech sabiex ikompli jmexxi lill-Partit Nazzjonalista.